Ejja ninaqdu flimkien biex nikkonvinċu li pajjiżna ma jistax jitħalla waħdu quddiem l-isfida tal-immigrazzjoni. Ejja miegħi Robert Abela. Ejja nagħmlu xi ħaġa flimkien għal pajjiżna. Ejja infemu, nipperswadu. Jekk tlifna l-kredibilità b'dak li għadek kif għamilt, jekk ir-reputazzjoni tagħna m'għadix b'saħħitha. Il-Partit Nazzjonalista lesta li tagħmel il-parti tagħha. Lesta li dak kollu li nistgħu nagħmlu, nuru, nikkonvinċu, nipperswadu fl-Ewropa għal ġid ta' pajjiżna. Ma nifilħux iktar il-pis waħedna. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt intervista li saritlu il-ħadd filgħodu fuq Net Television. Huwa qal il-Partit Nazzjonalista jemmen fil-ħajja u li kull ħajja trid tkun issalvagwardjata. Irridu nkunu bil-ħniena ma dawk illi huma f'periklu imminenti. Irridu nkunu mbagħad ibsin ma dawk li m'għandhom ebda drittijiet. U allura r-ritorn immedjat. U mbagħad irridu nkunu ħorox ma dawk illi qed ibbijaw, qed jilagħbu bil-ħajjiet tan-nies, it-traffikanti illi litteralment jaqbdu in-nies u għax jaraw fihom biss il-ħlas illi jtuhom, ipoġġuhom f'sitwazzjonijiet li mbagħad iħallu l-pajjiż jiġġieldu bejniethom. Adrian Delija qal jekk kif qed infakru l-ġarijiet tas-7 Ġunju meta missirijietna marru l-belt jipprotestaw u mietu għad-drittijiet tagħhom u għad-demokrazija, illum aħna qegħdin hawn biex nagħmlu l-politika mhux biss biex niddibattu imma naraw fejn il-pajjiż irid imur ħalli ż-żgħażagħ jimirħu, tikber l-ekonomija u jkollna soċjetà li jimpurta. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem fuq ir-riforma importanti tal-clusters li ġiet imħabbra din il-ġimgħa li permezz tagħhom il-politika tal-Partit Nazzjonalista se tkun iffukata iktar fuq il-bniedem. Il-Partit Nazzjonalista verament ikollu l-abbilta li jibni pass pass trust ġdid, kredibilità ġdida man-nies li jinvolvihom fil-proġett. U allura anke imbagħad it-tema overwhelming politika min-nies għan-nies illi nies ikunu parti mill-politika. Il-politika hija n-nies, il-politika hija n-nies. Il-politika hija hemm il-politiċi biex inservu lin-nies biex naqduhom, biex nagħmluhom ħajjithom aħjar biex flimkien ngħixu f'soċjetà aktar kuntenti. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-Gvern Laburista qed joħloq sens ta' inċertezza u mhux qed jagħti direzzjoni ċara lin-nies fejn irid li jieħu lil pajjiżna wara din il-pandemija tal-COVID u meta l-ewwel qal li ġej mini budget u issa qed jgħid li ġej pakkett finanzjarju ieħor. Adrian Delija qal li issa huwa ċar li d-diviżjoni interna fil-Partit Laburista mhix qed tħalli lill-Gvern fit-tranquillità li jieħu d-deċiżjonijiet. Bil-Labor fil-Gvern ma nistgħux nigarantixxu li ssir ġustizzja. U wara dak li ġie żvelat fil-medja, Adrian Delija qal li Robert Abela biex illum qabel għada ineħħi lill-eks Kummissarju Lawrence Cutajar minn konsulent u għada stess jiġi investigat. Adrian Delija qal li l-Partit Nazzjonalista minflok qed ikompli jorganizza ruħu jibni u jżid il-partiċipazzjoni tan-nies biex naraw kif mill-oppożizzjoni nistgħu nkomplu nagħmlu l-ġid għal pajjiżna.